Il-Gvern ħabbar l-istrateġija l-10 snin li ġejjin għall-immaneġġjar tal-iskart miri ambizzjużi sal-2030. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia qal kif din l-istrateġija se twassal il-pajjiżna biex ikollu waħda mill-aqwa strateġiji fl-Unjoni Ewropea. Imsejsa fuq 10 punti ewlenin din l-istrateġija se tara s-separazzjoni tal-iskart tkun mandatorja. Se tiġi introdotta wkoll borża li fiha jintremaw biss il-karti użati, fl-istess waqt li jkun hemm aktar infurzar billi l-borża tal-iskart tkun trasparenti. Se jkun hemm ukoll tibdil fil-flotta tal-vetturi li jiġbru l-iskart. Il-ġbir tal-iskart se jkun l-istess għal pajjiż kollu u se tingħata ħarsa reġjonali li se twassal għalhekk imsejħa economies of scale. Fis-snin li ġejjin se jsiru aktar kampanji edukattivi, se jkun hawn l-ewwel binja ta' ċentru għat-tiswija u l-użu mill-ġdid u se tinħoloq app biex tarraf dak li jkun kif qed tinġabar l-iskart. Ma l-iskart kummerċjali se jkun hemm ġbir ta' skart organiku bla ħlas u introduzzjoni ta' eco label għall-istabbilimenti kummerċjali. Il-Ministru Farrugia spjega kif daw il-miri se jitwettqu flimkien ma' riformi oħra li tħabbru f'dan is-settur, fosthom l-ikbar investiment li qast sar fl-immaniġġar tal-iskart f'pajjiżna. Dan se jwassal għal faċilitajiet state of the art fil-kumpless EcoHive li b'investiment ta' €9 biljun se jkun qed wassal biex pajjiżna jimxi lejn ekonomija ċirkolari u jippermetti l-iskart jiġi użat fil-potenzjal kollu tiegħu biex ma nibqux dipendenti fuq il-miżbliet. Jħodna lejn il-miri illi għandna l-pajjiż għal 2030 imma wkoll kwalità ta' ħajja aħjar. Qegħdin naraw li l-iskart issa u l-maniġġjar tiegħu jiġu esplorati diversi miżuri illi se jkunu wkoll għal konsultazzjoni pubblika illi permezz tagħhom se naraw li jitlu f'settur kummerċjali u l-iskart kummerċjali imma wkoll skart li jinġabar b'mod mandatorju u l-kif ħajinġabar b'mod mandatorju biex bekk nilħqu l-miri tagħna. Din l-istrateġija se tmur għal konsultazzjoni pubblika bejn l-14 ta' Diċembru u 18 ta' Jannar li ġej.